Dan il-park ra ħafna artisti kbar, kemm ta' fama internazzjonali, kif ukoll Maltin. Staqsejt uħud minnhom biex jgħiduli xi fisser għalihom it-teatru fi 3 kelmiet. Araw x'qaluli. Esperjenza unika Maltija li ma ssibha kien. Għalija familja fuq palk. Meraviglius, storja, intimo. Intimo, versatili u innovattiv. Teatru maġiku u meraviglius. Qed tgħix l-istorja. Ma jonqossu wkoll li nisimgħu 3 kelmiet mant il-Ministru Dr. Jose Herrera kif ukoll mant iċ-Chairman Dr. Michael Gregg. Kultura, talent, esperjenza. Storja, kultura, patrimonju. U għalija it-3 kelmiet dwar dan it-teatru huma ċelebrazzjoni ta' kreattività. Aħna lesti biex meta jasal iż-żmien nerġgħu nilqawkom lura ġewwa t-Teatru Manuel, it-Teatru tal-Maltin.